Parti oħra mill-kollezzjoni tal-Bibljoteka Nazzjonali hija dik li nsejħula l-kollezzjoni tal-L-Incunabula. L-ewwel netta min jispjega xi tfisser dan huwa terminu tekniku. Il-terminu jfisser kodba li kienu stampati sas-sena 1500. L-istampar kif nafuh illum, l-invenzjoni tal-istampar saret fil-Ġermanja madwar l-1450 u allura dawk il-kodba li kienu stampati bejn l-1450 u l-1500 għandek dak il-perjod 50 sena insejħulhom Incunabula. Incunabula hija il-ktieb fl-infanzja tiegħu, il-ktieb fil-bidu tiegħu bħala ktieb stampat. U ta' min jgħid illi fil-kollezzjoni tagħna, fil-kollezzjoni nazzjonali tagħna ukoll għandna kollezzjoni ta' xi madwar 60 volum minn daw l-Incunabula. Biex nieħdu daqsxejn idea tal-varjetà ta' Incunabula li għandna fil-kollezzjoni, dan il-ktieb hawnhekk huwa l-eqdem Incunabula li għandna, dana fil-fatt iġi bid-data 1474. Jiġifieri dana huwa effettivament nistgħu ngħidu illi huwa l-eqdem ktieb illi għandna fil-kollezzjoni nazzjonali tagħna. Interessanti wieħed jgħid illi f'dan iż-żmien tat-tfulija tal-ktieb ħansejħulu hekk, għad għandek ċertu karatteristiċi fil-ktieb stampat illi jmorru lura jixbħu iktar lill-manuskritt. Jiġifieri qabel l-invenzjoni ta' Gutenberg, qabel l-invenzjoni tal-Mill-Bibljoteka, kellek il-manuskritt. Kull ktieb rid ikun miktub bl-idejn. U dawn il-kodba tal-bidu sa madwar l-1500 kienu għadhom juru ċertu karatteristiċi li jixbħu lill-manuskritt, aktar mill-ktieb modern stampat kif nafuh illum. Jekk naraw daw iż-żewġ eżempji hawnhekk, għandna dan il-ktieb żgħir hawnhekk, taraw dawn huma littri inizjali li huma bl-aħmar, dawk huma magħmulin bl-idejn. Jiġifieri kienet għandek l-idea illi fejn għandek l-inizjali fejn ħad tibda taqsima ġdida jew paragrafu ġdid, littra kapitali issir bl-idejn. Kultant il-ktieb kien ikun stampat imma dik littra qatt ma ssir u fil-fatt għalhekk kien appoġġejt dan il-ktieb hawnhekk. Hawnhekk wieħed jista' jara dal-ispazju vojt, din il-kaxxa vojta hawnhekk, u hemm littra I żgħira. Dik littra I żgħira ma kienet xejn, dik hija stampata. Ħlief l-indikazzjoni biex meta l-ktieb ikun lest stampat jittieħed għand min se jagħmel id-dekorazzjoni tal-inizjali u dik ssir mbagħad bl-idejn. Ħafna drabi dak kien jispiċċa ma jsirx. U allura pereżempju dal-ktieb għad għandek din il-kaxxa vojta. Fil-waqt li hawnhekk saru, anki hawnhekk li wieħed jista' jara għandek littri żgħar stampati, imma mbagħad saret l-inizjali bl-idejn. Fil-każ ta' dan il-ktieb, l-inizjali bl-idejn baqgħu ma saru qatt. Wieħed ta' min jinnota wkoll l-użu taż-żewġ kolonni kif ukoll tat-tipa differenti, hawnhekk għandna tipa aktar tarġet iktar assoċjata mal-Ġermanja dik ngħidu l-fraktur, jiġifieri dak it-tip ta' Gothic script illi kien popolari fil-bidu. Kurzita oħra, jekk wieħed iħares lejn il-ktieb li għandna hawnhekk, id-data u l-post tal-pubblikazzjoni, dik li ngħidu l-kolofon tal-ktieb kienet tkun fl-aħħar tal-ktieb. Mela mhux fil-bidu kif għandek illum, imma fl-aħħar tal-ktieb għandek minu il-pubblikatur, id-data u l-post tal-pubblikazzjoni. Interessanti li ħafna drabi kienu jagħtu mhux biss is-sena, imma kienu jagħtu wkoll il-ġurnata u x-xahar ta' meta l-ktieb kien lest. Fost l-iktar interessanti li għandna f'dil kollezzjoni bla dubju huwa dan il-ktieb li għandna hawnhekk mill-1490 kosmografija tal-famuż ġeografu Ptolemy illi fih fost l-oħrajn, fost ħafna mappi oħrajn, għandek din il-mappa illi turi hawnhekk il-Gżejjer Maltin. Għandek Malta u Għawdex bl-ismijiet żgħar hemmhekk, din hija konsidrata bħala waħda mill-ewwel mapep stampati illi appuntu turi il-Gżejjer Maltin. U allura f'dal-każ nistgħu ngħidu iva illi dan l-Incunabula għandu ċertu rabta ma' pajjiżna u jagħmel sens iktar u iktar illi jkun f'din il-kollezzjoni nazzjonali.